Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler sab illi il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela għamel użu ħażin minn fondi pubbliċi. Dan kif kampanja ta' reklamar ikkommissjonata mill-Ministru Abela għal gwadan politiku tiegħu swit aktar minn 7,000 euro. Reklam li der fil-maġġoranza tal-gazzetti tal-ħadd 18 Ottubru 2020 bit-tir evidenti illi jipromuovi lill-Ministru. Il-Kummissarju Hisler investiga l-każ wara l-ilment illi għamel il-President tal-Aqda Volontarja Repubblika Robert Aquilina u konkluda illi il-Ministru qatt ma messu talab lill-uffiċjali pubbliċi sabiex japprovaw l-infiq għal dan l-iskop. Għal-astant, il-Kummissarju għall-Standards sottometta r-rapport tiegħu lill-Kumitat Permanenti tal-Parlament għall-Standards fil-ħajja pubblika ftit anqas minn xahar ilu. Il-Kumitat japprova li r-rapport ikun ippubblikat. Fil-waqt li ġie preċiżat li hu fid-deskrizzjoni tal-Kumitat sabiex jikkunsidra x'rimedju għandu jittieħed.